Wara kampanja min-naħa tal-Oppożizzjoni kontra s-Servizz tas-Sigurtà u l-Ministru Manuel Mallija fejn il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil u l-kelliem tal-Partit Nazzjonalista Jason Azzopardi ikkritikaw kontinwament lill-Gvern, il-kap tal-Oppożizzjoni issa ddikjara li għandu fiduċja fis-Servizz tas-Sigurtà ta' pajjiżna. Busuttil qal dan fit-tmiem laqgħa mitluba minnu stess u li b'responsabbiltà kbira l-Prim Ministru Joseph Muscat sejjaħ minnu fih. Nista' faċilment nibgħat il-messaġġ illi s-servizz ta' sigurtà f'pajjiżna kien u għadu servizz illi wieħed ta' min ikollu fiduċja fih. Grazzi. Laqgħa tal-Kumitat tas-Sigurtà Nazzjonali li nżammet ġewwa Kastilja u li damet madwar satejn intemmet bistqarrija konġunta tal-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni. Wara li l-Kap tal-Oppożizzjoni stqarr il-fiduċja tiegħu fis-servizz sigriet f'pajjiżna, il-Prim Ministru qal li dan huwa servizz integru u li jgawdi mill-fiduċja tal-Parlament kollu. Nieħu pjaċir nikkonstata li dak li għandu x'jaqsam mas-servizz tas-sigurtà f'pajjiżna igawdi mill-rispett u mill-fiduċja tal-Parlament kollu kemmu u nħares il-qudiem nibqgħu mixjin il-qudiem dan il-mod. Il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil stqarr li fil-laqgħa li nżammet tneħħewlu d-dubji li kellu dwar l-operat tas-servizz sigriet f'pajjiżna. Għal din il-laqgħa minn barra l-Prim Ministru u l-Kap tal-Oppożizzjoni attendew ukoll il-Ministru tal-Affarijiet Barranin George Vella, il-Ministru tal-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Manuel Mallija u l-Kap tas-Servizz Sigriet Michael Kassar.